Minn dejjem kienet f'qalbi li xtaqt nagħti lura xi ħaġa lil dawk in-nies kollha li dejjem kienu miegħi, mod speċjali l-Caritas li mhux biss senet lili immenet anke l-familja tiegħi. Ex-Ar Miguel Mifsud li matul il-jum tal-ħadd għamel maratona ta' 100 km madwar il-kosta ta' Malta b'risq il-Caritas. Il-maratona bdiet kmieni filgħodu minn Ħaddingli, komplet lejn San Pawl il-Baħar, Taxbiex, l-Isla, Birzebbuġa u spiċċat fejn iċ-ċentru terapeutiku ta' San Blas. Mifsud spjega li wieħed mill-għanijiet ta' din il-maratona kienet li tinħoloq kuxjenza favur ħajja sana il-bot mid-droga u biex wara kollox jagħmel il-kuraġġ lil dawk li bħalissa huma maħkumin minn xi vizzju. L-għanijiet ta' din il-ġirja hija l-ewwel dejjem li nagħti lura, però dejjem biex iwassal il-messaġġ illi tagħmel x'tagħmel fil-ħajja qiegħed fil-ħajja tiegħek dejjem hemm it-tama, dejjem hemm il-hope, in every tunnel at the end there's light, jiġifieri hawn lajnuna tittaċċetta ovvjament u ħabbat il-bieb biex tirċievi dak li għandek bżonn u tista' tagħmilha bħal m'għamilta jiena wkoll. Ammetta li għalkemm fil-passat kien bniedem sportiv, xorta waħda din il-maratona hija ta' sfida. Għalkemm għandi background tal-sports fejn kont nilgħab anke futbol lokali kif ukoll mat-tim nazzjonali. Ovvjament kelli U-turn fej il-ħajja tiegħi ħadet U-turn li kelli drug addiction li damet karkar miegħi għal tul ta' snin. Però ovvjament coming back to being sober kelli ġiġa l-sports fija minn żmien qabel. Allura fl-istess ħin għalkemm xorta kienet diffiċli għax l-età hija li ħadd ma jista' jreġġaħħa lura, però kelli esperjenza vasta f'dan is-settur. Sfida li qasam flimkien ma' numru ta' persuni oħra li għalkemm mhux qed jipparteċipaw għal din il-maratona fl-intir tagħha, xorta waħda qed ikunu ta' appoġġ kbir għalih.